Anna Gomes, il-kap tad-Delegazzjoni Ewropea li ġimagħtejn ilu żaret lil pajjiżna dwar is-saltna ta' dritt f'Malta, ċaħdet rapporti fil-midja u blogs lokali li Marija Efimova, ir-Russa fiċ-ċentru ta' kontroversja dwar il-każ Igrant, għaddiet xi dokumenti marbuta mal-istess kumpanija lid-delegazzjoni. F'rapport f'The Times miktub minn Ivan Camilleri l-erba' li għadda, ingħad li matul is-sessjoni li saret fi Strasburgu it-tnejn li għadda permezz ta' videokonferenza, Efimova għaddiet bosta dokumenti lil membri parlamentari Ewropej biex issostni l-allegazzjonijiet tagħha. Dakinhar stess l-uffiċċju tal-Prim Ministru ħareġ stqarrija immedjata li fiha sostna li ma jista' jkun hemm l-ebda dokument ġenwin u madankollu ħeġġeġ lill-membri parlamentari Ewropej biex jgħaddu dawn is-suppost dokumenti lill-Maġistrat Aron Buġejja li qed jinvestiga l-każ. Madankollu f'kummenti lill-Gazzetta illum, Anna Gomes ċaħdet dak ir-rapportat f'The Times u qalet li r-Russa ma tagħthom l-ebda dokument. Il-ġurnal ikkwota lil membru parlamentari Ewropew Portugiża issostni li kontrarjament għal dak li rat ir-rapportat f'Malta, Efimova ma dditilix dokumenti. Qalet li hemm dokumenti li hija qasmet ma' nies oħrajn iżda lilhom ma tagħthom xejn. Fix-xhur li għaddew il-qorti ordnat li Efimova titpoġġa fil-lista ta' persuni mifittxija b'mandat ta' arrest kontrija wara li ma deritx il-qorti fuq akkużi ta' rapport fals li għamlet kontra uffiċjal tal-Pulizija. Huwa mifhum li r-Russa telqet minn Malta f'Ġunju li għadda bla ma ħallset tal-kera u l-kontijiet pendenti li kellha ma sit l-appartament li kienet tgħix fih f'Taslima.